Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis u tinġbarnawna għal din l-Ewkaristija ninsabu fl-aħħar ħadd tas-sena liturġika. Sena liturġika tal-Knisja hija differenti minn dik ċivili. Kalla jrid il-ħadd li ġej nibdew l-ewwel ġimgħa tal-Avvent bi preparazzjoni għall-festa tal-Milied. Il-Knisja tippreżentalna anzi tagħmel is-solennità ta' Kristu Sultan tal-ħolqien. Dan Ġesu li il-Knisja tagħlaq is-sena bil-festa tiegħu, Ġesu Sultan, u naqraw il-Vanġelu tal-mewt ta' Ġesu fuq is-salib. Għalhekk ejjew nitolbu lil Alla biex ngħixu din l-Ewkaristija kif jixraq, ħalli tiswilna l-ħajja nkunu nistgħu ngħixu din il-ġimgħa li ġejja bl-imħabba u fl-imħabba. Għalhekk bi preparazzjoni għal din il-quddiesa jew nirrikonoxxu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smawiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġier, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla, Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini, Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf Alla, bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla Amen. Fakkarkom il-quddiesa tal-lum hija b'suffraġġju għall-erweħ ta' Ġuljana, Rosaria u Francis Sultana. Nitolbu u Alla ta' dejjem li tista' kollox, intrid tiġġedded kollox f'ibnek il-għażiż, is-Sultan tal-ħolqien kollu, fit-tieba tiegħek atina li l-ħlejja kollha meħlusa mill-jasar tad-dnub iduq il-kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. Dan nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari lil David Dilku, Sultan fuq Iżrael. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien, it-tribujiet kollha ta' Iżrael ġew għand David f'Hebron u qalulu: Arana, għadmek u laħmek aħna. Fil-modi meta Sawl kien sultan fuqna, kontent li kont toħroġ lill-Iżrael għall-gwerra u ġibhom lura. U l-mulej qallek: Int attira l-poplu tiegħi u tkun prinċep fuq Iżrael. U xjuħ kollha ta' Iżrael ġew għand is-Sultan f'Hebron. U s-Sultan David għamel patt magħhom f'Hebron quddiem il-mulej. U lil David Dilku, Sultan fuq Iżrael, il-kelma tal-mulej, roddu ħaj lill-Alla. Sarmi sponsorjali ngħidu flimkien sejrin ferħana f'dar il-mulej, ngħidu flimkien sejrin ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin ġrejna fi bwiebek Ġerusalemm, ngħidu flimkien sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalemm mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Leja trubujiet jitilgħu, it-trubujiet tal-mulej, ngħidu flimkien sejrin ferħana f'dar il-mulej. Biex skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej, għax hemm twaqfu tronijiet għall-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David, ngħidu flimkien sejrin ferħana f'dar il-mulej.
It-tieni qari. Daħħalna fis-saltna ta' Ibnu l-Maħbub. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil Kolossin. Ħuti. Roddu ħajr lil missier li għamilkom denji li tissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl. U ħelisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' Ibnu l-Maħbub li bih għandna l-fidwa, il-maħfra tad-dnubiet. U ġbija Alla li ma jidirx, il-kbir fost il-ħlejjaq kollha, għax fih kien maħluq kollox, fis-sema u fl-art. Dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx. Troni u ħakmiet, prinċipati u setat. Kollox bih u għalih kien maħluq, u li hu qabel kollox, u kollox fih qiegħed iżomm. U r-ras tal-ġisem li hu il-Knisja, u li hu il-bidu, il-kbir li qam mill-imwiet, sabiex ikunu l-ewwel f'kollox. Hekk Alla għoġbu li tammar fih il-milja kollha. Bih Alla għoġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu. Bid-dem tiegħu imxerret fuq is-salib, ġib islim permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Imbirka s-saltna li ġejja ta' David missierna. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, wara li salbu lil Ġesu, il-poplu waqaf hemm ħares. Waqt li l-kapijiet bdew jiddieħu b'Ġesu jgħidu salva lill-oħrajn, ħajsalva lilu nnifsu jekk dan hu l-Messija, il-maħtur ta' Alla. Is-soldati wkoll bdew jgħadduh biż-żmien u resqu lejh newlulu mbejt qares u qalulu jekk int is-sultan tal-Lut salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm ukoll miktub dil-kitba li kienet tgħid dan huwa s-sultan tal-Lut. Wieħed mill-ħatjin li kienu msalbin miegħu bdew jgħajruh u jgħidulu int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabes ieħor ċanfru qallu anqas minn Alla ma tibża int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tassew għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. Imbagħad qal Ġesu ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġbu tassew ngħidlek illum tkun fil-ġenna miegħi. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelu nitnatfu minnu bietna. Ilu il-mistoqsija li għamilt rajdan il-Evanġelu qed imma festa ta' Kristu Re, Kristu Sultan. Ma stajniex rajna per eżempju l-Evanġelu ta' trasfigurazzjoni meta Ġesu juri lilu nnifsu fil-glorja. Jew ma stajniex rajna il-Vanġelu ta' meta Ġesu qam mill-imwiet u rebaħ il-mewt. Għaliex qegħdin naqraw l-iktar mument dajjef ta' Ġesu fuq is-salib. Għax kien is-salib li permezz tiegħu Alla salvana. U meta Ġesu ta' ħajtu għalina rebaħ mhux lilu nnifsu biss u l-mewt u d-batija imma rebaħ lilna wkoll. Ħalli nitilqu ftit iktar il-bot. Meta nitkellmu mir-Re, x'inhu x-xogħol tiegħu ir-Re? Li jgverna u jieħu ħsieb
li n-nies ta' taħtu jsalvhom, jipproteġihom biex ngħidu hekk. Dak hu l-iskop ta' re jew ta' min jigverna. Issa aħna min natura tagħna minn twilidna dejjem nippruvaw nipproteġu lilna nfusna. In-natura tiegħi stess tgħidli salva ġildek. Din in-natura. Jekk hemm vapur qed jeraq, l-ewwel ħaġa nipprova nsalva lili nnifsi. Din hija l-mentalità tal-bniedem, aħna nipprovu u nagħmlu sewwa wkoll sa ċertu punt, nipprovu nipproteġu lill-familja tagħna, lill-uliedna u nieħdu ħsieb il dawk ta' madwarna u li jħobbuna. Però din hija l-loġika tagħna. Il-loġika ta' Kristu hija differenti. Kristu mhux salva ħajtu l-ewwel, imma salva tagħna l-ewwel. Billi tali lilu nnifsu. U hawnhekk tinduna re jew gvernatur wiex tajjeb. Ejdu li liema re jew liema gvernatur jew liema Prim Ministru jew kap tal-Oppożizzjoni lest li jagħti ħajtu għall-poplu. Attenti ta' jagħti ħajtu għall-poplu. Għandna l-gwerer għaddejjin mid-dinja. Ħadd minnhom minn dawn li qed imexxi l daw pajjiżi ma jmur jiġġieled fuq il-fruntiera u jpoġġi ħajtu, anzi jagħti ħajtu għall-poplu. Din hija d-differenza tal-loġika kif jaħseb Kristu dwarna. Alla ta' ħajtu għalina biex lilna jsalvana. U għalhekk aħna, għax aħna fuq dan l-Evanġelu rajna hemm 3 protagonisti kbar ta' għandna lis-saċerdoti li jibdew jikkritikaw u jgħidulu salva lill-oħrajn, ħaj salva lilu nnifsu jekk dan hu l-Messija. Dawn il-qassisin kienu għadhom ma fehmux x'inhi li temmen, issa ma noqgħdux ngħidu kemm huma ignoranti ta' dawn għax aħna nagħmlu hekk ukoll ta' lil Ġesu. Jekk intalla jenni fejjaqni neħħili dan is-salib u ma nirrealizzawx dak is-salib huwa dak li lili se jsalvani. Is-salib mhux biss ta' mart ta' tista' tkun il-mara, jista' jkun ir-raġel, jista' jkunu l-ulied, jista' jkun fuq il-post tax-xogħol. Dawn huma slaleb jekk narfu ngħixuhom lilna jiswewlna ta' salvazzjoni. Mhux lilna biss, ma kunu qegħdin insalvaw l dawk ta' madwarna, għax għalhekk ridu nifhmu l-fidi tagħna ta'. Ir-reliġjon tagħna mhix li tisma' l-quddiesa biss. Ir-reliġjon tagħna li ngħixu s-salib. Issa kieku Ġesu ineħħilek dak is-salib, jew ineħħili s-salib. Mhux dejjem faċli li tgħixu s-salib ta' għax jiena biex nippriedka faċli, imma li tgħixu huwa ħafna diffiċli u taħsbux li hawn xi ħadd li m'għandux salib ta'. Sew jekk kienu saċerdot, sew jekk kienu soru, sew jekk kienu raġel miż-żewġ, sew jekk kienu ġuvni, sew kulħadd għandu s-salib tiegħu. Imma jekk Ġesu jisma' minni u jneħħili s-salib, jien ma nistax insalva la jien waqsil ta' madwari. Ir-Rumani li kienu pagani l-istess qalulu jinsultawh. Int li ben tal-inżel minn hemm u rina minn int. U bad kien hemm żewġ ħallilin. Wieħed beda jgħajru u l-ieħor biex ngħidu hekk għamel l-aħħar serqa ta' ħajtu għax seraq il-ġenna. U Ġesu lilu biss jirrispondi indunajtu. Miegħu biss jagħmel konverzazzjoni għax aċċetta hawnhekk is-sabeħ ta' Kristu u Alla ma jarax id-dnub tiegħi. Mhux ħajqgħod jara kemm għamil dnubiet f'ħajti. Jara li jien aċċettajt li għandi bżonn inkun salvat. Il-ħallil it-tajjeb kull ma għamel qal jiena mulej għandi bżonnok. Min ma jumiljax ruħu qatt ma jersaq jitlob maħfra. U meta numiljaw ruħna u nitolbu maħfra, hemmhekk nikbru u timprovawha, jien nagħtikom garanzija tagħha. Meta jirnexxielek titlob maħfra lil xi ħadd jew lil Alla, hemmhekk inti tikber. Anki Ġesu ta' għal-volja kien Alla talab lill-missiju qallu jista' jkun warrab minni dan il-kalċi.
imma ma bħala bniedem, imma ma tkunx ir-rieda tiegħi bħala Alla, imma tkun ir-rieda tiegħek. Kollha għandna bżonn is-salvazzjoni. Ma ħadd minna is-supervja hija l-agħar ħaġa. Aħna wkoll permezz tal-Magħmudija nagħmlu parti minn dan Kristu. Kristu Sultan, allura aħna nistgħu nagħmlu ġestjoni tal-ħajja tagħna. Il-ħajja tiegħi kif ħadd tkun? Bħal tal-ħalil tajjeb jew bħal tal-ħalil ħażin. Waħda ta' supervja jew waħda ta' servizz. Kristu profeta, jien ħajti kif ħadd tkun? Ħanxandar lil Kristu bħajti, jien fil-familja, ma' wliedi, jien bħala saċerdot ma' dawk li jkellmuni. Jiġi mument fuq kulħadd ta' anki jiena, ġeli jiġi mument tkun għajin, ġi forsi taħtfu u wara jiddispjaċik. Ġifieri jiġru daw l-affarijiet tieħdux qata', imma l-importanti li nipprovnexuhom Kristu profeta, Kristu Sultan, Kristu saċerdot. Dawn huma tliet affarijiet li tagħtina l-Magħmudija ta'. Aħna nieħdu parti mis-saċerdozju ta' Kristu. Jiena saċerdozju ministerjali, għaliex ministerjali, għax mhux billi ngħid ministerjali, għax namministra s-sagramenti. U intom parti mis-saċerdozju għax tipparteċipaw fil-qudiesa, tagħmlu parti minn dan. Issa biex nkunu parti mir-regalità ta' Kristu, Kristu Sultan għalinna jiena rbaħt id-dinja minn fuq il-kurċifiss. Billi jgħix ħajti u fuq il-kurċifiss waqt li qed imut jgħidu li intom qed imut u qed jaħseb f'ħadd ieħor. Salva lil ħallel it-tajjeb, dar fuq ommu Alla ara ibnek u li ġwanna qallu wara ara ommok. Jgħidu li intom meta inti qiegħed fl-aħħar ta' ħajtek u taħseb f'ħadd ieħor baqa' jħobb sal-aħħar. Din il-festa ta' Kristu il-Knisja llum tagħlaq b'din il-festa biex turina li aħna bħala nsara nistgħu ngħixu ta' rejiet, imma rejiet mhux kif taħseb id-dinja. aħna għandna proverbju jgħid dak jgħix qisu re u mdawwar bil-lussu, mdawwar bil-sefturi, imma li tgħix bħala re li tkun kapaċi tikkura ħajtek, tmexxi ħajtek b'mod ta' imħabba biex dawk ta' madwarek ukoll jgħixu ferħanin u intu wkoll tgħix ferħan. Għalhekk nitolbu lil Ġesu llum ta' li dejn li Kristu re niftakru Kristu re fuq is-salib, it-tron tiegħu huwa s-salib u hemmhekk rebaħ lil kulħadd billi ta' ħajtu għalina. Aħna nimxu fuq il-passi tiegħu u nagħtu ħajjitna għal ħadd ieħor. Fejn qegħdin? Bħala saċerdot, bħala missier, bħala student, bħala kap ta' skola, bħala dak li tgħallem fuq il-post tax-xogħol. Qedtilkom kemm il-darba ħon jaqfaw. Jekk inti qed taħdem fis-servizz ċivili, bniedem li jiġi biex jieħu servizz, tista' tellew il-ġenna f'dik il-ġurnata u tista' tibgħatu l-infern. Jekk inti tabib, jekk inti ners, jekk tagħmel l-affarijiet b'imħabba, kemm tkun aħjar id-dinja li ngħixu fiha. Jekk kulħadd jagħmel bħalma jagħmel Ġesu, ngħixu l-imħabba għal ħadd ieħor. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Sa nqumu bil-wieqfu flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'milej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u beħ sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmej u għal-fidwa tagħna. B'seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum għammin belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema jiet fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben u li meqjum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuqhom il-profeti fi
f'Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda, l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet, l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti jeżis, minn fuq is-salib Kristu jurina sa fejn twassal imħabtu għalina. Fil-waqt li r-resq u t-talbit tagħna ngħidu flimkien, Sultan ta' mħabba bla tarf ħenna għalina. Tolbu għal-mexxejja tal-Knisja biex bħal Kristu bimħabba joffru ħajjithom għal qadi tal-oħrajn nitolbu. Tolbu għal dak kollha li għandhom xi awtorità biex iħaddmuha bi spiritu ta' servizz fuq dawk li jiddependu minnhom u biex jaħdmu għal paċi fost il-popli nitolbu. Nitolbu għalina l-kol sabiex bħarsitna fuq Kristu nitalmu xi tfisser l-imħabba vera nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu għamel li l-familji tagħna jħossu fuqhom l-imħabba tiegħek u jikbru f'imħabba dejjema tagħhom lejn xulxin nitolbu. Sultan tal-imħabba bla qis ilqa' talbna, kun magħna u ħlisna mill-ħakma ta' dlamijiet sabiex nitalmu minnek xi tfisser tħobb int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ser nofrulek mulej is-sakrifiċċju li beħibnek raġa' ħabbeb lil bnedmin miegħek fiċċju kontana nitolbuk biex l-istess ibnek jagħti lil ġnus kollha il-grazzja tal-għaqda u s-slim u li jgħix Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kum, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Inti kkonsakrajt lil-ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Siedna, Assis għal dejjem u Sultan tal-ħolqien kollu, biex itemm il-misteru tal-fidwa tal-bnedmin billi joffri lilu nnifsu fuq l-artal tas-salib bħala vittma safja u taslim. Wara li jkun ġibet il-ħlejja kollha taħt il-ħakma tiegħu, jagħti lilek is-saltna fuq kollox u għal dejjem, saltna ta' verità u ħajja, saltna ta' qdusija u grazzja, saltna ta' ġustizzja, imħabba u slim. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja u ngħidu bla jeda Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewitu l-art, mimlija bil-glorja tiegħek, asanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, asanna fil-ola tas-smewiet.
قديس tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħaj il-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara lik laħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu bixorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikum u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan huwa l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr biex oġbuk tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar, nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar, nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Llum niftakru b'mod partikulari Fruħ Ġuljan, Rosaria u Francis Sultana. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawn tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u malla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġużepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Kristu huwa s-Sultan tagħna, Kristu huwa s-Sultan li ta' ħajtu għalija u għaliku. Għalhekk ejjew b'ferħ inselmulu bit-talba li għallimna Ġesu u ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna, biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-ħena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek nħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħek, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha slim u laqda li trid fiha, li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja.
Dan huwa l-ħaruf talla. Dan hu dak li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Kun jiswew lilna se nitqablu bihom ħajja ta' dejjem. Amen. Id-dem ta' Kristu ħarisna. Ringrazzjawk Ġesu tal-li għażilt is-salib biex ikun is-siġġju tar-renju tiegħek. Nirringrazzjawk nitolbuk tagħtina l-grazzja li nifhmu li bl-imħabba biss nistgħu nkunu verament nixbħu lilek.
Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Arbinna mulej blikel tal-ħajja ta' dejjem nitolbuk li bħalma u ġieħ kbir tagħna li nħarsu l-ordnijiet ta' Kristus Sultan tal-ħolqien kollu, hekk ukoll ngħixu miegħu għal dejjem fis-saltna tas-sema u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Għandna xi avviżi nħeġġukom Festa ta' Kristu Sultan, nħeġġukom biex illum fl-erba l-koll nieħdu sehem miċ-ċelebrazzjoni djoċesana ta' Kristu Sultan fir-rotunda tax-Xewkija, ċelebrazzjoni mmexxija mill-Isqof Anton li tieħu madwar sija. Oti tad-demm għal dawk li jistgħu nħeġġu lil kull min f'saħħtu biex illum il-ħadd 20 ta' Novembru imur jagħti d-demm li hu tant bżonjus mit-8 sas-sija fil-berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Qed joqrob il-miliet għal min jixtieq jakkwista xi set pasturi tat-terrakotta nhar l-erba' mill-erba' ta' filgħaxija sas-6:30 u nhar il-ħamis mid-9 sa nofsinhar fil-Mużew tad-Dar Karm Nigrima ser ikun hemm wirja ta' pasturi maħduma bl-idejn fejn wieħed jista' wkoll jagħmel ordnijiet tiegħu direttament mal-artist. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawkuralkom il-kumplament tal-ġurnata tal-ħadd it-tajjeb.